Fi 3 snin ta' investiment bla preċedent f'diversi taqsimiet fil-Korp tal-Pulizija, sezzjoni ta' reati ekonomiċi irdoppjat l-uffiċjali fiħdana. Dan stqarru l-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar fejn fakkar li meta huwa laħaq kummissarju 3 snin ilu, sab lil din l-iskwadra importanti kellha biss 6 uffiċjali tal-Pulizija. Illum, wara 3 snin u ftit u nofs, din it-taqsima irdoppjat b'assistent kummissarju, b'żewġ superintendenti, b'13 l-investigatur, ma waqafniex hawn laqqas u mhux se nifqgħu sa nofs is-sena d-dieħla din it-taqsima se timxi għal post aktar modern, għal post fejn hemm iktar kumdità fejn wieħed jaħdem ġo Santa Venera u ħanibqgħu ninvestu fir-riżorsi ta' din l-iskwadra. L-investiment kollu li sar sabiex tkompli tiġi mtejba l-ħidma tal-Pulizija waslet ukoll għal riżultati importanti oħra. Fost dawn hemm li f'sentejn u xarejn biss il-Pulizija rnexxielha tasal għal mandat u l-eżekuturi tal-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Hawnhekk Kutajjar sostna li fiskiet il-Pulizija ħadmet qatih sabiex daw kollha involuti jitresqu quddiem il-ġustizzja. Jiena fuq dak dillit nista' ngħid li s'issa hemm proċeduri l-qorti sar ġiet preżentata evidenza l-qorti. Barra il-każ il-qorti hemm każijiet oħra in konnessjoni ma' dan il-każ. Hemm ukoll inkjesta maġisterjali għaddejja. Iva nista' nikkonferma li sal-lum għadna dejjem bl-investigazzjoni, sal-lum għatanna l-assistenza tal-Europol u għadna qegħdin niġbru evidenza li tista' twassalna fejn nagħmlu iktar progress fuq il-każ. Ikun hemm bil-pressjoni ma jkunx hemm pressjoni, aħna l-ħidma tagħna ħadibqa' għaddejja b'mod normali kif dejjem imxiet. Madankollu huwa nnota b'dispjaċir li bil-kontra għal dak li ġara fil-każ ta' Caruana Galizja, numru ta' każijiet oħra kbar li seħħew fil-passat baqgħu ma solvew qatt. F'sentej u xarej, sissa ressaqna 4 min-nies il-qorti sissa. Fil-passat kien hemm, u dan ngħidu anke bid-dispjaċir jiena, kien hemm reati ta' ċertu portata, mhux se noqgħod insemmihom hawn għax mhux sewwa li noqgħod insemmihom hawn, li sal-ġurnata tal-lum, sfortunatament u ngħid sfortunata lejha li ma tressaq ħadd, però jiena nsaqsi hawnhekk kemm ir-reżenji ta' kummissarji intalbet. Għax daw it-tipo ta' delitti li inkluż fi żmien ukoll ta' ġifieri ma ġew solvuti. Huwa rrimarka wkoll li d-distretti reġa' bdiet tingħatalhom l-importanza li jxraqilhom u sostna kif sa ftit ta' xhur oħra għall-ewwel darba fl-istorja il-Pulizija kollha li jaħdmu fid-distrett se jkunu qed jagħmlu użu minn vetturi ġodda f'jamanti u mhux riċiklati minn taqsimiet oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.